Ċiniż ta' 26 sena tilef ħajtu traġikament wara li waqgħet ġebla kbira minn arkata naturali waqt li kien għaddej b'jet ski fiċin Kemuna. Kien għal-ħabta 7:15 ta' filgħaxija meta l-pulizija intalbet biex tassisti. Hemmhekk il-pulizija marret minnu fih fuq il-post u mill-ewwel stħarriġ li sar irriżulta li Amerikan ta' 32 sena hekk kif kien se jaqbeż minn fuq arkata l-blat din iġġarfet bih bil-blata ġiet fuq jet ski li eżatt f'dak il-ħin kien għaddej minn taħta. Fuq il-jet ski kien hemm raġel u mara it-tnejn Ċiniżi li b'konsegwenza ta' hekk spiċċaw fil-baħar. L-Amerikan ittella mill-baħar mill-lanċa privata u iddaħħal fil-port tal-Imġar fejn għata l-għajnuna medika, però ma marx l-isptar. Sattant fuq il-post issejħu uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll membri mill-Forzi Armati ta' Malta li bdew imexxu operazzjoni ta' tfittxija u salvataġġ. Ftit mumenti biss wara ġiet salvata il-mara li għandha 27 sena u ddaħlet ukoll fil-port tal-Imġar f'Għawdex. Hemmhekk hija ingħatat l-għajnuna minn tim mediku u ttieħdet l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex b'ambulanza. Hija ġiet iċċertifikata li sofriet minn ġrieħi gravi. Sattant komplet it-tfittxija għar-raġel li kien fuq il-jet ski. Sfortunatament huwa instab mill-bwaddas għall-Forzi Armati ta' Malta maqbud taħt il-blata fil-baħar bla ebda sinjal ta' ħajja. Matul il-jum tal-ħadd kienet għaddej operazzjoni delikata biex jittella il-katafru tal-vittma minn il-baħar li jinsab mirdum taħt il-blat li waqa' mill-arkata. F'din l-operazzjoni qed jintużaw inġenji meħtieġa biex ikun jista' jitneħħa l-ġebel u bekk ikunu jistgħu jittellu kemm il-katafru u anka il-jet ski li kien fuq il-vittma. L-arkata naturali li minna ċedda il-ġebel tinsab ħdej il-Fort Santa Marija f'Kemuna. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Monika Vella. L-investigazzjonijiet mill-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.